aspetti li ħarġu mid-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru. Dr. D'Elia, inti taqbel jew ma taqbilx mal-pożizzjoni laħal Prim Ministru li tippermetti li din il-faxxa ta' nies tibqa' toħroġ għal qadjiet essenzjali biss minflok ikunu f'lockdown totali? Dawn is-sirata tajba da kollha li qed isegwuna. Aħna l-pożizzjoni tagħna kienet ċara mill-bidunet. L-iktar ħaġa importanti f'din il-kriżi hi illi nisimgħu minn dawk li qed jgħidu l-awtoritajiet tas-saħħa. Issa jiena naf bħalma fil-poplu Malti wawċi kollu illi ftit sigħat qabel ma ħarġu dawn il-legal notices u tkellem il-Prim Ministru kien hemm id-dikjarazzjonijiet ċari ħafna kemm tas-Supretendent tas-Saħħa, il-Prof. Charmin Gawci li qed tagħmel xogħol straordinarju, letteralment, ġifieri naħseb rikonoxxut mill-Maltin Lawċin kollu illi dak ix-xogħol li qed isir huwa ta' fejda kbira u ta' importanza kbira. Kif ukoll il-Ministru tas-Saħħa illi kienu ċari meta spjegaw lil min jolqtu dawn ir-regolamenti, il-parir x'kien tas-Suprettendenza tas-Saħħa u ċoħe l-anzjani l fuq minn 65 sena, il-dawk il-persuni fl-lista li huma aktar vulnerabbli u l-dawk li jqogħdu magħhom. Ftit sigħat meta konna il-koll flimkien effort sieħ il-poplu Malti wawċi li qed nispjegaw l-importanza u għalfejn u kif uħud mill-anzjani tagħna partikolarment ta' ċerta ta' rridu nispjegawlhom iktar biex nikkonvinċuhom milli ma jistgħux joħorġu minn djarhom. U mbagħad kellna dikjarazzjoni tal-Prim Ministru li għal xi raġuni irid jibqa' jgħid li dan mhuwiex lockdown meta l-Ministru tas-Saħħa jgħid li huwa lockdown issa hux totali jew parzjali. L-importanti s-saħħa, l-importanti li nobdu l-ordnijiet illi jagħtuna l-awtoritajiet tas-saħħa. Dawn m'għandhomx joħorġu għal qaddiet essenzjali. Importanti li nisimgħu minn dak li qed tgħid il-Professur Charmin Gawci, dak li qal il-Ministru tas-Saħħa li mbagħad għal xi raġuni inqaleb ftit wara. Aħna għadna wkoll konna minn ħadd l-Oppożizzjoni illi jekk inti ħadd tagħmel miżuri illi huma b'saħħithom stretti, irridu mbagħad ngħinu lill-anzjani tagħna, ngħinu lil dawk li huma vulnerabbli, ġifieri ma tistax tgħid lil xi ħadd joqgħod daru u ma tipprovdilux il-mediċinu li kelli għandu bżonn. Imma meta kien hemm l-ewwel stqarrija mingħand l-awtoritajiet tas-saħħa kienu ċari li għandhom joħorġu biss għal bżonnijiet ta' appuntamenti mediċi. Ma nistgħux inħallu il down our guard u nċedu illi ngħidu isma' forsi ma kienx hemm biżżejjed każi jew mhux daqstant. Dan huwa virus illi ħajattakkana u ħajattakkana bil-kbir. Il-Ministru tas-Saħħa ddikjara qal letteralment fi kliem li jifhmu kulħadd. Kważi qed nagħmlu l-mirakli. U hekk imma rridu nippersistu. Meta inti tara l-każijiet kellna 72 każ li kienu importati pratikament fi 20 ġurnata. Kieku aħna laqna l-frontiera qabel daw konna nifrankawhom. Issa mill-15-16 ta' Marzu sal-lum kellna 72 każ oħra illi mhumiex importati qed jinfirex b'mod lokali. Huwa importanti, ma rridux li jiġri bħal f'pajjiżi oħra li da jibda jinxteret jisunar. Mela ejja nkunu iktar bil-għaqal, ejja nkunu iktar jekk hemm bżonn dixxiplinati, ejja nagħmlu pass lura u jekk hemm bżonn ngħidulu lockdown. Mhux il-kliem importanti, imma s-saħħa tal-Maltin u Lawċin. Konna qed nisimgħu anke fuq l-aħbarijiet l-anzjani tagħna li bdew jifhmu jispjegaw kif ħajadattaw. Is-saħħa l-ewwel mhux il-politika. Għandi mistoqsija oħra li nixtieq li nitkellmu dwaru u tkellmet dwaru wkoll is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika. Li dal-punt biddel l-pressjoni li ngħatat il-ħamis mill-Ministru Fern dwar il-lif preventiv tal-kwarantina għal persuni li jgħixu ma' dawn in-nies vulnerabbli li għadna kemm irreferejna lihom. Inx pożizzjoni għandek kellhom jingħataw dan il-lif? Inti tara l-ewwel parti medika sewwa, ġifieri jekk inti s-Suprettendenza tas-Saħħa tgħidilna li importanti li anke dawk li jgħixu l-qraba jew dawk li jgħixu fl-istess dar, fl-istess binja, ukoll oriġinarjament qalu li għandhom jibqgħu ġewwa għal xi raġuni dan huma pariri mediċi, mhumiex argumenti politiċi. Naħseb nibża li l-Gvern mbagħad isura l-Prim Ministru illi meta kellu illi dat tfisser li ħanitħallas, ħanqgħod id-dar u ma nitħallas, ħanitlef ix-xogħol, nitlef l-impjieg, nitlef l-introjtu, allura ċeda għal dik il-pressjoni. Ejja nieħdu d-deċiżjonijiet u nibqgħu mad-deċiżjonijiet ta' dak illi huma l-awtoritajiet tas-saħħa importanti ħafna. Ejja nħallu li t-tobba jiddireġuna u mhux il-politiċi. Biss il-politiċi għandhom obbligu f'din is-sitwazzjoni illi nsegwu il-pariri studjati tat-tobba tal-awtoritajiet tas-saħħa tagħna. U rrid inżid, in-numri jafu jitraduk. Dan il-virus kif jaħdem rajna f'pajjiżi oħra illi l-ewwel jidhru ftit. F'daqqa waħda jibda jimmultiplika kuljum. F'dak li llum jidher li huma numri żgħar, f'daqqa waħda jinfirxu. U iva,
Jekk hemm bżonn isir lockdown iktar strett, isir. Dan mhuwiex le house arrest, ma nbeżżawx in-nies. U lockdown bżonn jus illi għandna bżonn nagħmluh mhux biex inkunu qed ngħinu l-ekonomija jew intaffu jew nagħmlu, imma x'jekk ma jirnexxilniex nikkontrollaw it-tixrid tal-virus, ħansofru il-koll. Aħjar ftit sagrifiċċju llum mela ħafna dbatija. Ma weġibtniex imma fuq il-mistoqsija li għamiltlek fuq il-lockdown taħseb fuq il-lif tal-preventiv għandhom jenataw jew jekk ikun hemm. Ta' dawk li jgħixu ma' nies vulnerabbli. Jekk ikun hemm il-ħtieġa ta' ordni u kien hemm, allura dik l-ordni jekk inti ħassegwiha ma tistax dbati il-konsekwenza finanzjarja inti, irrid jissapportija il-gvern. Mela kull deċiżjoni li hu l-gvern bil-fors għax jiddeċidi, allura hemmhekk ma jistax jibgħat il-konsekwenza tagħha minn qed isofrija. Pereżempju, kien hemm anke n-nies li qed jiġġieldu fuq il-frontiera tas-settur tas-saħħa stess li kienu ħajġu mill-qutin. Mela l-gvern jekk qed jgħid isma' da ħajkun hemm 700 nurse illi ħajkunu mill-qutin, ejja nippreparaw qabel ma ngħidu dik id-deċiżjoni, ħanraw kif ma nneħħux in-nurses tagħna minn fuq il-ġlieda, l-frontiera tal-ġlieda kontra l-virus. Billi niprovdu akkomodazzjoni, niprovdulhom fejn joqogħdu b'mod sejf ħalli ma jirriskjawx huma għax inkellek jirriskjaw huma ara kemm ħajkonna inqas kapaċità illi niġġieldu dar virus flimkien. Grazzi ħafna tal-li kont magħna l-lejla. Aħna nkomplu b'aktar aħbarijiet u issa nitkellmu dwar il-coronavirus madwar id-dinja kif tkompli l-ġirja kontra l-ħin biex